să lai lumina, please! Please! Dumnezeu, aici! Hello, au și hat! Dă-mi să lai lumina. E calma, șmo! Mulțumesc! E mușliile care te încălă în făină ei! Făină ei! Salbira kelle ke chance tazel el ment kelle. Mada ke chance leftu, mata mortisra. Un bat. Asta si a Lorenza ta? Lorenza ken nabzan nabissa ken nabduk. Ani rand. Mata zardash le besto ne dau! Ke kuma nishe abdau mata zardash kelle mniak. Smashet nejdak, my friend! Illo muada! Daw etiru me nideja ta, o jinn nsibek, jimma ninsiex bima! Poġi xmun, issa! Ma rridx! Il-mistoqsijiet hawnhekk jien nagħmlu. U l-ordnijiet jien għandihom. Ġa għedlek. Iċċewweġt. U mhux darba ta? Darbtej. Mhux ta b'xejn ma rridx ikollix naqsam iktar magħkom! L-ikbar ġewġa u ġewwa huwa int. Żbaljajt arrestajtni. Żbaljajt! Kif taħseb li ħassiba li kien tifla, eh? Ngħidli, my friend. Faċli. Se jkollok tgħidilna int. Min issa l-qoddiem int. Fil-ħnina tijaj. Jien m'għandi bżonn ħnina ta' ħadd. Dik it-tifla għandha bżonn ħnina u int. Jekk tmut, qed ngħidlek fuq spallejk ħa tkun. L-arloġġ tiegħek qed jaħdem kontrik. Tik tok, tik tok. Ejjo, hekk taħseb li għandi l-arloġġ jaħdem kontrija jien. Għannurik jien kemm għandi l-arloġġ jaħdem kontrija. Nispera toġbok il-kumpanija tiegħek stess. Għax għandek ħames sijat tamelek. Ħames sijat? Leta! Please! Tamnu li xek! Lex ħames sijat! Għad bżon lajnu li tu li xaħġa! Tamnu li xek! Tamnu li xek! Xen tamela, Lorenza? Taf li mandek lebda dritt kun għonek int? Mela, nafx. Ma nafu koll int kum mankom lebda dritt t-tattaw għek l-lu. Tu li xaħġa, please! Tamnu li xaħġa! Minista li xaħla minnaw. Jien se nitħolem ġew ħankellu. Mhux intom baħtu għalija. Jien se nitħolem ġew u mod wara jekk tit arrestani. Ara ma jfettillekx. Wara ma jfettillekx, twaqafni. Lorenzo. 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 Ma nafx għandek f'moħħok, ma l-affarijiet huma ċari. Inti li t-tifla trida lura jew le? Good luck. Oh, thank you. Ugo, naf li dan huwa moment diffiċli ħafna lik. U nista' nimmaġina kif qed tħossok bħalissa. Irrid l-omm il-missieri. Għandek raġun qalbi, imma bħalissa għandna bżonn lejnuna tiegħek. Fejn jo ħtiejt? Tgħid li x'laqatilha wkoll, ta? Fuq toħsen nitkellmu iktar tard, tinkwetax. Marriċ! Jien nitkellem fuq qassa! Qalbi ma tantx nista' ngħidlek affarijiet fuq oħtok bħalissa. Lanqas aħna stess ma nafu eżattament x'inhu jiġri. Għalhekk Ugo għandna bżonn lejnuna tiegħek. Ara, inti għatli qatilha. Inti rajtu jaqgħu? Mela, tista' tgħidli eżattament x'ġara? Il-braf fil-għaxija konna kontenti. Jien ommi u oħti konna d-dar.
missiri raki famel biex jilastik mini misxol. Xaktar? Umbat, meta ġi, għalina biex ma nisqux li l-kċina, kien ħajatina sorpriza. Naħseb għamelek għax dal-axħar kellu aktar xol mis-soltu. U raki famel biex jiferraħna naqaw għax illa ma l-taqaw fil-axija. U għarra li kilna, uħti għaltinna li kella n-nas. Umbat jena mort f'kamarti. Umbat naħseb li irqat. Għax fxin smajt ħoss qawwi. U x'kien dal-ħoss? Ma nafx. Li naf żgur li qajjimni. Imbagħad ħriġt minn ġo s-sodda niġri, ilbis iż-żarbun u smajt żewġ sejja sar ġajt. Waħda wara l-oħra. Ishom sparaturi. Taf kemm żgħid. Tista' nimmaġina ħin. Fil-bidu ġbidt lura u mort nistaba fil-kamra tiegħi. Mbagħad bdejt nisma' passi minn naħa l-oħra. Smajt passi diħlin fil-kamra toħti. U jina taft iċ-ċans u tlaq tal-ġolġnien. Ħalli ma jiġix fil-kamra tiegħi jusibni hemm. Mbagħad x'għamilt? Kont qed nistaħba u bdejt titlob biex ma tqumx oħti. U x'ġara wara? Wara ttawalt. U rajt ir-raġel ħireġ mill-bib ta' barra. U kont qed nibżalla wrax. Ħadd forsi reġa' ġej lurax, ma kienx ħalaq il-bib. Jiena mbagħad ħrabt u ġlejt. U mbagħad waqaft u ċempiltilkom. Aħjar bqajt hemmhekk. Għax issa m'għandi l-ħadd. Isma ku kull jom kik jogħġbok. Tista' tgħidu li għalfejn battu għalija jgħid. Taħseb li bħalissa għandi qabti dawn l-affarijiet jien. Ismek u kull jomok kik jogħġbok. Jisimni Omar Galdes. Jien hu Stephen. Min qatt kellu jgħid li ħanet il-fuqek li l-ħi jgħid. Konna ħaġa waħda jiena hu. Sa xi ndefset demba Rita. Rita minni? Rita dik il-qaħba li miżewġ magħha jien. X'ġara mela? Għax mill-informazzjoni li għandna, intħu kellkom xi tgħidu. Mid-dera nfrittux. U l-ġurnata li nfrittu għandna xhieda nisimgħuk tgħid ripetutament li se toqtlu. L-istaj diva, dak il-ħin kont noqtlu. Imma dak kien moment ta' rabja. Li kieku sibtu l-mara tiegħi mejta miskombattu għalija mel-issa. Forsi x'kellkom xi tgħidu intuhuk. Qed li kontu close ħafna. Għaliex qed dittu? Jien u Stephen konna niltaqgħu x-xogħol kuljum. Konna nafdew il-xexin bajnajna mal-uqin. Anki nħorġu niklu konna xi darbtej fil-ġimgħa. Ma konniex ngħaddu minn ar-xexin. Semmek nafu. Nistaqsejtek x'ġara. Ġurnata minnhom meta ħriġna niklu rajtu ftit inkwetat lil Stephen. Meta staqsejtu x'ġara qalli qatt ma kien jobsol li se tasal dik il-ġurnata. Għall-ewwel inkwetajt, jien naf forsi kien ma jiflaħx hawnhekk. Imma meta komplejt ninsisti. Iva, x'a għandek Steve? Taf li qed tinkwetani hux? Kif stajt għamilli hekk? X'għamilt lek? Taf li inhu int ħaġa waħda. Kieku tlabni kont intik dak kollu li titlobni. Jekk ġejt bżonn il-flus, taf li anke lest inbigħ id-daqa tiegħi u kull ma għandi biex inkun ċert li ma jonsok xejn. Mhux ovvja li nafhom dawn l-affarijiet, Steve. Mhux dejjem hekk konna jgħinha wint ba' xi xejn.
Spera li taf li jek inti jek ikollok bżonni l-istess nagħmel miegħek? Mill-li jidher tafhom l-affarijiet, imma ma temminhomx. Għax kieku temminhom kont taqbad u titlobni l-flus. Mhux tisraqhom. Min jisraqhom? Jien! X'intejt, Steve? Iverifikajthom l-affarijiet, Omar. Jien u int daqshekk. Ma nistgħux inkomplu nagħmlu n-negozju flimkien, int tittitlaq. Jien? Ejwa. Int tittitlaq. Wow, ħanejlek. Inti semek ħadtu diġà. Imissek tistħi tkellimni hekk, Steve. X'i verifikajt? Eh? Ejli! Itlaq minn quddiemi. Għax kull kelma li ħanajt minn is-sal quddiem ħatkompli tkisser relazzjoni dejjem kellna jien u int. Irringrazzja l-Alla li jiena l-missierna wettu li ħanu ħsiebek. Għax kieku jett nagħmel rapport l-assa tal-pulizija bħalissa. Ma nistax nemmen li qed tkellimni hekk, Steve. Int ħiejta. Għatlek itlaq minn quddiem wiċċi. Ilek ix-xurt warrab il-flus. X'ħsib li mhux sa ninduna? Jekk qbad vizzju mis-sekettli. Kod ngħinek jiena, Omar. Jien il-vizzju tax-xogħol biss għandi. Ix-xogħol tagħmel il-flus, mhux tberbaqhom. Inti jew qiegħed tilagħbhom jew għandek xi mar oħra fil-ġenb. Kont sa ngħidlek x'għandi. Int qed tivvinta biex tieħu kollox għalik. Ħanajdlek, Steve. Millum il-qoddim ibza minni. Qatt ma stennejtek li ħatkellimni hekk. Jekk terġa' takkużani, noqtlok. Għalfejn trid tisraq li kollox għad? Int xtaqt kollox. Nafx qed ngħidlek. Jiena lest li ntik dak kollu li għadek ma sraġ. Bosta neħles minnek. Kun ċamilt? Deċidejt li flok toqtlu dakinhar ħalli l-affarijiet jikwitaw l-ewwel? Jien ma milċejn minn dan. Jien il-ħija kont inħobbu u għad inħobbu daqs dawn l-għajnejja. Kollu torta dik il-qaħba li żewġt. Ejja ma rrid timlilu rasu. Il-bieraħ fejla xi fejn kont sur Galdes? Min issa ngħidlek li kont mal-mar għad-dar. Għax jekk verament kont xorta tgħidilkom li ma kontx. Dik da' sekto bodni. Yes? Għandi bżon nikalma kohda, sir. Għalli, Zebi. Għabilt kompli, għandi bżon tara wahda dan il-filmat. Sa din it-triq fejn jipparkja Omar Galdes tinsab żewġ toroq il-bord fejn joqgħod Stephen Galdes. Uh. Jipparkja hawnhekk għal xi tminja. Fl-10 u 5 l-istess kamer qabdtu ġej lura. Araħ naqra. Wara fil-ma stat qiegħed. Proset, ek. Proset. Mela sul Gardes. Palma kontettejt. Ma konċ mal-mara. Ax, li kieku kont, kiena sad gidbek. Fejn kont, il-bira sul Gardes. Kont qed nixrob. Imma sa fejn naf jien, ħdejħuk, m'hemmx min qed tax-xorb. Lorenza, l-imdalla ġejtit.
Ej, nitina xaħġa, nitina xaħġa, mux għeddu għos nisew. Ivaj, għafxmun, issa mux għaw edha jen. Iva, please, please, Lorenza, ej, nitina xaħġa, ta' għos naħan iġġennen. Ismani, jina għaw edha, le? Għaw sinibqa. Palma bqajt l-ħan darba, u mux tali ħanibqaw nek. Talina, u inti sinibprofaw nsibu tarf ta' din it-taħwida kolla li tħalt fija. X'fett illek għajt? Int tagħmel din id-domanda. Int jekk hawn xi ħadd l-istej ifimni huwa int. Int taf x'toslek id-droga, taf li tisraqlek kollox. Mela ma nafx. Kieku ma nafx inti taħseb li kont immit passi ħoraw ġew. Minħabba fik ta' jiena qiegħda ġew. Minħabba fik jiena ksirt ħalfa li għamilt li nnifsi ħafna snin ilu x'mod. Daqshekk irid inkun hawn għalik. Inti taħseb li dawn iriduni hawn ġew? Naf, smajtek tal-argument hemm barra. Sera ma daħħaltek fl-inkwiet. Sabiħ tiegħi. Lili ħadd ma jista' jdaħħalni fl-inkwiet. Jiena business ta' ndaħħal lili nnifsi fl-inkwiet. Saraħ rasek. Qabel żball u l-ċuċata. Iqaf x'mun! Bħalissa mhux il-ħin li noqogħdu nisimgħu ċuċati! Dik it-tifla fejni! Ara se ngħidlek x'mun. Jekk tiġrila xi ħaġa, lili tista' tinsini. Taf kif tkellimna l-aħħar darba. L-affarijiet bejnietna ma nbidlux. Dak li kien jgħottalik dakinhar jgħottalik illum. Jiena lesta ngħinek biss. Jekk minn lum il-qudiem naħmu bil-aqal. Jekk nippruvaw insowlu żbalji kollha li saru. Jekk ma jsirx hekk, inti tkun qed tagħmilni kompliċi miegħek. Jiena lesta nagħmel kollox għalik. Imma li tagħmilni kompliċi miegħek le my friend. Fejni dik it-tifla? Għajdi! U l-moment li ngħidlek ħajarqumni. Dak li daħalgħu qablek diġà qalli li m'għandux bżonni. X'taħseb li ħajagħmel biex ikun jaffejna t-tifla? Taħseb li ħoqgħod jisma' l-verżjoni tiegħi bil-kalma kollha? Dak mhux inta! Inta ara xi ġralek għax għajtni, kellek tirriżenja mill-korp. Mhux dak, dak għalih jien biss. Passa l-promozzjoni mhux hej iktar! Jiena mhux qed inkellmek fuq dak. Lil dak għalih. Jiena tinkelmek. U għandek il-kelma tiegħi. X'mun int maħħaġġor xejn li mhuwiex tiegħek. Ibqa' ċert. Issajdli. It-tifla fejni? Ejja. Għandek il-kelma tiegħi, it-tifla ma weġġajtiex u tinsab tajjeb. U tinkwetax, xejn nispiċċaw nitkellmu ħanejlek fejni, tinkwetax. Tinkwetax. Ma jekk ngħidlek issa ħnitlef it-taħma li jismani xi ħadd. L-ewwel irid inkun ċert li inti taf x'ġara. X'ġara mela? Ħajli. Jiena qatt ma ħriġt mill-vizzu ta' droga. Fil-verità qatt ma sibt minn jgħin lanqas. Lilek biss sibtejni. U ta' dab setaħ ħallast qaris ħafna. Ma taħriġt mill-ħabs. Jekk imbdilt, kont imbdilt għallar. Il-problema li kelli ħriġt u tħalt biha. Fil-bidu bdejt il-laħħaq mal-vizzi għax kont nagħmel xi ċekċika xogħol, issa f'daqqa waħda xxotta kollox. L-unika ħaġa li bqgħet għaddejja hija droga. U droga tiet il-flus, jien flus m'għandix. U spiċċajt nerġa' nagħmel iċ-ċuċati. Kif? X'ġara mela? Jien ma kienx beħsib li jidħol hemm ġew. Kont qed naqbeż minn bitħal l-oħra m'nara x'nista' l-akwista ja ħasra. L-intenzjoni tiegħi kienet li nisraq xi ħaġa l-akwista ftit flus. Hemm minnhom x'in biss ġolbit ħasmajt, żewġ sparaturi. Żewġ sparaturi twaħħaxt. Ta' fidil li jinflok ħarabt l-hemm. Rajt il-bib tal-bit ħanbexxa u tħalt. Ma s-soppolejġ, l-isparaturi ġejjin minn hemm ġew jien. X'ħirrejt dak il-bib miftuħ, battu tħalt, kont iddisprat. Et, nisraq xi ħaġa mnitlaq lem, malaj. Imma x'in tħalt fi tlam. Minnhom intu ngħid li rfis xi ħaġa u x'in ħares l-isfel. Intu ngħid xi żball kont għamilt. Droga mux tal-li waslitni nizbalja jien u mur nisraq.
Emma, tal-li neħħiet li kull sens ta' raġuni għax l-aħħar ħaġa li mesni għamilt li bajt imġew jien. Malli, intu ngħid li kelli d-demma s-sarbun irrealizzaj xkont għamilt. Fil-bidu, ifrizzajt fil-post. Ħares fil-kamra tas-sodda x'il-bib kien miftuħ u rajt mara mitluqa minxura b'taħta raġel mitluq malar titnej mejdin men. Qed tifhimni, għaxxaqta. Għaxxaqta. Kompli, qed nisimgħak tinkwetax kompli. X'irrajt is-sarbun kollu dem? Inżajtu u dabbart rasi lem. Imma jien uħieġ ingħaddej lura lej il-ġnien. Nisma' bħal krib. Smajt il-ġaħat jine, indu najt li knem xaħat taħt il-mejta, taħk ċina, dak il-ħin, dak il-ħin il-ġennint jine, għax moħħa għalli aktar sa' jispiċċan ħelb kollox jien. Xin ħarist taħt il-mejta taħk ċina, rajt tifla, zaħira, imwerwera kienet. Uflok ħennejt għalli, rajt opportunità jine, tifimmu kif jaħdem moħħi, tifimmu kif jaħdem moħħi. Qed tara x'nagħmel jien, niċċewweġ. Taf x'għamilt, ħtafta minn. Qed tifhem, ħtafta ta'. Ħatta miegħi minn, ħatta miegħi. Ma tgħallem xejn mill-isbal li għamilt snin ilu. Dak iż-żmien kont sibt lilek tgħinni għalhekk kont stejt li nitkellem miegħek. Jiġifieri inti qed tgħid li tħaltem ġew biex israq. Inti qed tgħid li ma kontx armat x'mun. Jien kelli pistola snin ilu meta konnhom fil-flus, eh? Kelli? Ma kellix pistola da kienar meta kellix kora flus aħsab li għandi l-lum. Aħsab aħba joint ma għandi. Kiku għandi pistola mbiħħa droga jien mela għanuża biex noqtu l-nisbija. Inti għattejli kollox munux? Ma liflek Lorenzo, kollox għattnejdlek. Ma għallejċajt, għajtak il-dettalji kollek ġraw l-affarijiet. Ismani, Habib. Jekk nawdek im għarf gidba waħda, nkun jien li nsalbek. Jien qed nissogra ħafna lik. Jien għandi missjoni ħafna kbar minnek ximwetta, fint? Kelli waqafa minħabba fik. Naħliflek fuq l-ħażiż ommi li qtilt b'inkwiet jien. Jien ma ħallejtlek l-ebda dettalji barra. U biex inżomm kelmti, ħanejlek fejn għat-tifla. Serraħ li ras, imur għaliha. Grazzi x'mun. Sur Galdes. Inti kbar irid titkellem. Jekk għandek xi spjegazzjonijiet, aħjar tgħidhomli. Għax kif jidhru l-affarijiet. Kollox qed jipponta lejk bħalissa. Int bis-serjetajt. Qatt ma kont daqshekk serja f'ħajti ħanini. Sel taħli tenna telefonata. Taħli tenna informazzjoni li tlaq xhur wara li huma riġilet minn maħuh x'tara pistola. Ejja. X'żbieħu l-affarijiet qegħdin sur Galdes, bħalissa kollox qed jipponta lejh. Ser, mhux għal xi ħaġa. Ma jien qed nissuspetta li l-mara tiegħu qed tagħmel daw it-telefonati. U aħna nidija ċara li l-affarijiet bejnu bejn il-mara tiegħu mhumiex serin sew. Jiġifieri ma nafx għandek xi tija importanza. Bħalissa kull biċċa informazzjoni importanti. Epgħu sejrin hekk, epgħu mbuttaw. Għax xi ħaġa tgħidli sejrin lejn direzzjoni tajba. Grazzi biss. Grazzi ser. Sur Galdes. Aktar ma jeddi l-ħin, aktar il-situazzjoni tiegħek qed tigrava. Parir wieħed intik. Huwa li tikkoopera. Dejjem jekk m'għandekx taħbi, jew dejjem jekk ma tkunx qed tikkrimina ruħek jekk tikkoopera. Jien m'għandix fuq xi inkrimina ruħi, fimt? M'għandix! Jien s'issa kull ma smajt paroli fil-vojt. X'inhijat? Paroli li x'aktar xed taqlaħhom dik il-qaħba li jien nieħu paċenzja biha żmien. Meta xrajt tal-pistola, Sur Galdes?
Mela Ugo, ħanurik ħames ritratti ta' ħames tirġiel. Minix qed ngħidlek li r-raġel li daħal għandkom id-dar qiegħed ma' dawn ir-ritratti. Kull ma qed nistaqsik tgħidli hu jekk taraf xi xi ħadd minnhom. Mela, qabel nuriek ir-ritratti nixtieq ngħidlek li jekk għandek xi dubju nippreferi li ma tippunta subgħek lejn ħadd. Għax jekk tiddentifika lil xi ħadd ħażin, ovvjament nagħmlu iktar ħsara milli ġiet, mhux hekk? Lek, naraħ, narfu żgur. Smajt nixatlek. Tistaw tgħidu li minn fejn sirtu tafu dawn l-affarijiet tgħid. X'differenza ta' minnek? Aħna eventwalment kollox insiru nafu ta'. Interessanti. Nispera li qed tikkunsidraw minn fejn ġibtuha f'daqqa waħda dil-informazzjoni mnejka kollha foqi. U nisperaw ukoll illi qed taħsbu li hemm xi ħadd li għandu għalija mbarra. U jien naf minni. Naf! U iva, xtrajt pistola. U aktar me għaddi żmien aktar qed nirrealizza li kelli għaliex nixtriha. Nettament li xtrajt il-pistola. Ivo, rajt! Iva, xtrajta! Sur Galdes, hemm fakrek li kull ma tgħid jista' jiġi użat kontrik. U jien se nerġa' ngħidlek l-istess. Jien ma nista' ngħid xejn li jinkriminani. Tajjeb, issa. Il-verità mela issa. Il-verità trid? U l-verità se ngħidlek. Mettilekx mill-ewwel għax kont bessi bni ngħidha lil Marti l-ewwel. Naħseb ħaqqa li tkun taf ħaj l-ewwel mhux hekk? Iva. Dakinhar. U mhux dakinhar biss. Dil-aħħar sena u nofs jien għandi relazzjoni ma' mara oħra. Mara li taħdem magħna. U ħanajlek, imnalla għandi din ir-relazzjoni. Għax kieku n-niżmien li ttil tal-irrita. U wara ma jfettillekx tipponta subgħek lejja. Għax itkissir fil-familja tiegħi Marti ġabitu mhux jien. Il-mara li għandi relazzjoni magħha jisimha Brenda. U sfortunatament din toqgħod żewġ toroq ilbut minn hija. Dak il-filmat li orejtni kont se jeranda. Biwet u jora milt xi satejn hemmhekk. U ftit qabel tlaqt ċempi li l-investigatur li qabbad jien. X qalek? Dan ikkonferma li wara dak li għaddejt minnu dawn l-aħħar xhur hemm Marti. Probabbilment dik il-aħba ddunat li għandi relazzjoni. Ma rax għamlet hi. Hi se tħawwad, jien ma nistax. Kienet hi li mlitlu rasu li Stephen. Kienet hi li babset il-flus u minn fuq waħlet fija li ħadthom jien. Jien ta! U s-sara. Kelli nitlef il-ħija. U l-aħħar memorja li għandi flimkien hija ġlied. Allura x'ma tlix hekk mal-ewwel? Qed nitkellem fuq il-ħajja ta' xi ħadd ieħor ta'. Għalli xanda s-sofri Brenda minħabba fija. Henriet, għandi bżonn okmur li f'dal indirizz. X'kull jum ma' Brenda? Stellini. U l-indirizz? Number 14, triq Sima Lija Ormi. Għandi bżonn okmur li
F'number 14, triqsi Mallija Ormi u s-saqsi għal Brenda Stellini. Ivo, irdek tivverifikali li s-sur Galdes kien magħha l-bieraħ bejn 8 u 10 ta' billej. Grazzi. Ma li ħankunu nafekku xed tikdeb jew le? Jimportek nafżali Żejrin, dik saġġennuha. Iva, mela. Mhux hekk. Min ix nemmnu? Imma jiena Iva. Nirxmun il-kapsa nafu, studjajtu żgħu. Tħoxha lek Lorenzo. Irid ikellem lilek biex jabbuża minnek, għax xaf kif taħsibha fuq. Naqbel miegħek li għalhekk irid lili. Imma mhux biex jabbuża minni. Irid lili għax għandu bżonn li xi ħadd jisimgħu. Mhux li xi ħadd jiġġudikah fuq il-passat tiegħu qabel laqas biss fitaħħal u da. U inti jekk qed tagħmel? Minix ta. Jiena mhux qed ngħid li x'mun il-kapsa xi qaddis. Laqas huma qed jgħidek. Qed jammetti li għandu problema ta' droga. Qed jammetti li daħal hemm ġew biex jisraq iva. Qed jammetti li ħata fit-tifla biex jakkwista droga. Imma x'mun il-kapsa mhuwiex qattil Benjamin. Sir, nista' nkellimkom? Ejden nafjona hi. Ara, jien urejt ħames ritratti lil Ugo. U fost dawn ir-ritratti kien hemm wieħed ta' tiegħu u l-oħor ta' x'mun il-kapsa. U minn art laqliq ta' xejn Ugo konferma li kien il-kapsa li daħan għandu. Rajt? Oqgħod taf dak ix-xmun, ta? Nies bħal x'mun jissorprendi lilhom infushom. Aħseb wara lilek. Kollox li qed jipponta. Le ta. Ma nistax nifhu dan raġunar jien. Di xi skoperta hi. U stess qed jgħid idaħal hemm ġew ta. Jekk ma daħalx hemm ġew mela t-tifla kif ħa tafa. L-unika ħaġa li qed jgħid x'mun ili l-koppja Galdes ma qatili xu. Xi skop jista' jkollu dan jammetti għal kollox u mbagħad ma jammettix għal di. Għax forsi l-bina fuq tili ferma kbar minn żgas? Lorenzo, għandna x-xieda jaħsra. Għandna t-tifel xut. Fjona, it-tifel f'xi moment għalli raħ jispara? Lila għalli li xin kien fil-kamra xin sema l-ewwel tir kien rieqet. Mbagħad ħareġ mill-kamra, sema xi xtiri oħra u mar jistaħba. U x'istennejtu jagħmel hemm miskin? Joħroġ mill-kamra jittawal minnu? Dak għandu xorti ħelles minn hemm ġew. Dak qed jgħu il-fatti. Ħaġa waħda ngħid jien. Li kieku x'mun il-qattil li mhuwiex. Flok tnejn joqtol erba. Mhux iħalli lin-nies hemm ġew li jkunu jistgħu jiddentifikaw lilu. Mhux ħadd frit-tifla telaq minn hemm ġew mbagħad ċempellilkom immediatament. Din l-istorja mhux qed tagħmel sens. Eżatt. L-istorja ta' x'mun mhux tagħmel sens. Iż-żmien qed jiena parir. L-istorja għadha tiżvolġi. Ma nerġa' ngħidlek. X'mun il-kapsa mhux qattil. Tieħuxha għalik Fjona. Imma t-tifel għandi bżonn inkellmu jien. Għandi bżonn inkellmu witch and witch. Għandna bżonn jiċċaralna xi dettalji li għandhom qegħdin tqisuh bħala xuta u lini biex tinkriminaw il-kapsa. Tibqax tipproteġih Lorenzo jaħasra. Minix! Jien qed nipproteġi l-verità. U għandna bżonn inkellmu t-tifla u naraw x'għandha xi tgħidilna hi qabel ma naslu l-konklużjonijiet tagħna. Alright, naqbel miegħek. Ġibu li t-tifla wkoll. U ġibu t-tabib pal dak l-imbirek għax għaddej minn widdru li doq palissa. U inti toqgħod fuq dak li jgħidu. Iż-żmien qed jiena parir, ħabib. Fejn juħ tiegħek? Ugo qalbi, il-loħtok sibni qed inkwetax. Issa ngħidulek kollox. Imma għandna bżonn niċċaraw xi affarijiet miegħek l-ewwel. Tiġi tilha kollox lila? Għad tagħmel minn qatel mama l-papa? Skużawni, marqatx. Ugo, naf li palissa m'għandek x'abdiet il-mistoqsijiet tagħna. Imma palissa għandna bżonn niċċaraw l-affarijiet għax palissa l-affarijiet mhumiex ċari. Jiena nafx xi aktar. Kull ma nafattulkom. Iva sabiħ. Naf li qed tipprova tgħinna u qed tagħmel minn kollox. U ħanajdlek, impressjonajtna. Ħaqek proset. Ekku, blajnu nagħtiha u toħtok, aħna se nkunu nistgħu nikkonkludu. Mela, lil Fjona inti għattilha li inti kont rieqet hux vera. Iva, mhux biss kien hemm kulħadd rieqet ma'
F'daqqa waħda smajtu su Oms. U l-fjouna attira li meta inti kont ħireġ barra mill-kamra tas-sodda tiegħek smajt żewġ sparaturi. Iva, wara mort nistaħba. Sew għamilt, għamilt l-aħjar ħaġa li stajt tagħmel. Ekku. Inti attira wkoll li irnexxilek taraf lil dak ir-raġel li kien fid-dar tagħkom, mhux vera? Iva, żgur hu kien. Inti rajtu jispara? Le, jien kont qed nistaħba, sejjes bismajt. Mbagħad inti għattilha li rajtu sejjer lejn il-bib ta' barra. Ija, ma qabel ħriġġol l-ġnien. Sorry, skużawni. Nafx hekk hux bil-ġuħ jew bin-nas. Iqaf, Ġorġa. Skużawni. Kompli. Mbagħad, meta daħal fil-kamra toħti, mur ġol ġnien. Issa, ħan istaqsik mistoqsija verament importanti. Issa, iridek taħseb qabel meta rispondini, Ugo. Meta rajt li dak ir-raġel ħireġ minn bib ta' barra, u kellu xi ħaġa f'idejh. X'sippos kellu? Ma nafx. Kellu pistola f'idejh Ugo? Ma nafx. Daqshemm kont imwerwer dak il-ħin. Ma tajtx każ. Ħriġtu fl-għaliqi u ma ċempiltilkom. Alissa ndaqshekk mill-għandna. Fjonna, teħdaq xejn daqqa tajf. Isma', l-istess affarijiet li qallili qallilkom ta'. Mhux eżattament l-istess. Le. Nu tajb xi ħaġa int. Diċċejt innu tajbx. Ma ttewwibx ġorġa ta'. U mhux darba ma ttewwibx wara li ttewwibna aħna, ma darbtejn. Taf x'i se jkun ifisser dak hux. Dak jista' jkun sintomu ta' xi ħadd li huwa psikopatiku. Għandna bżonn nagħmlu ftit riċerk oħra. Hemm xi ħaġa li rrid nikkonferma ma' Carol. Hemm xi ħaġa ma tikkwadrax. U kif? Għajdli Des. Għadhom kif waslu bit-tifla. Tajjeb, daħluha fl-uffiċċju tiegħi. Aħna sejrin fejn Carol. Wajt iżżek kif lesti ċampilli. Għandi bżonn niverifika xi ħaġa miegħu. F'idejja. Ejja waħda miegħi. Pupa, kollu se ngħidulek. Imma l-ewwel rridu naraw se tgħidilna inti. Jien kont rieda jien ma nafx ara. Qalbi, prova ftakar issa. Jien ma nafx eżattament x'ara u kważi ma ngħid xejn. Tinkwetax. Aħna irriduk tgħidilna dak kollu tiftakar. Xejn aktar? Jien kont rieda. Wara li kellna kell ħafna nas u mort norqot. Mbagħad smajt ħoss qawwi u qomt. Bżajt. Bdejt nisma' xi ħsejjes. U xin kont ħieġa mill-kamra tas-sodda, smajt xi ħsejjes ġejjin mill-kamra tal-banju. U mort nistaħba taħt il-mejda fil-kċina. U mani wasalt hemm. Smajt żewġ sparaturi u tant kemm sajt li għamilt pipi taħti. Kompli sabiħa, kompli. Bdejt nibżgħu niċċaqlaq u mbagħad rajt par saqajja dejjin minn qudiem il-mejda. Xi ħadd kien daħal min-naqa tal-ġnien. U wara ftit reġa' ġilura. U Samħan il-nikbi u ħatafni. U bat tala jieġri bija għal-barra. Ismani Gwen, intom minn fiħriġtu? Minn ġnien. Emmek xandek għal-mi? Kitbuni l-skola. Zgur.
Pupa, nafli jiena. Imma bżonn nisaqsuk xi domandi oħra. Okej għalik? Ugo, aħna nafu li inti palissa ċitat ħafna. Imma rridux tikkonfermanna xi ħaġa. X'intom tajduha? Jiena għadtilkom kollox li naf. Ugo, din importanti ħafna. Dak ir-raġel li rajt hemm ġew, min fejn ħareġ il-barra? Mill-bibta barra. Ma nafx xi. Nista' mmur id-dar, plisa. Le, ma tistax. Għax l-affarijiet ma marrux kif qed inti. Oħtok qiegħda hawnhekk magħna. U li dak ir-raġel li rajt hemm ġew aħna kellimnieh. Oħtok u dak ir-raġel ikkonfermawna xi ħaġa. Ugo qalbi. Ngħidulek aħna kif marru l-affarijiet. Inti ilek irrabjat mal-ġenituri tiegħek għal ħafna żmien. Mhux vera. X'intkom tajduha? Jiena nħobbhom talhom il-missieri. Aħna ma qednilekx li ma tħobbhomx. Qednilek biss li kont irrabjat ħafna lihom. Tkellimna ma' tziju tiegħek. Għalinna m'iġix inti għaddejn. U għalinna kemm ilek għaddejmi problemi. U għadek għaddejmi problemi sissa. X'għandhom x'jaqsmu dawn l-affarijiet ta'. Iż-żiu Omar missu jgħidilkom. Daqsjen kellu xi jgħid mal-papa. Ħadd. Iva, ma iż-żiu. Ma miex dak li għamilt int. U skont intom jien x'għamiltajt. Ana jgħidlek ibżax. Inti ilek irrabjat snin. Rid teħles minnu. Fl-aħħar infqajt. Mhux vera. Int mort fil-kamra tas-sodda biex toqtol il-mama u l-papa. Ma papa ma kienx hemm. X'inti tagħmel? X'inti tagħmel? Le! Qabel ma kellu ċans jara x'inhu jiġri. Inspara ż-żewġ tieri l-papa. It-tieri ġew mill-kamra tas-sodda l barra. Papa, taħal ferut fil-kamra tas-sodda. U nxteħed hemm fejn ommok. Mit ħdejha. Ħaqhom. Tnejli huma ħaqhom. Kompli, kompli. Sa xejn il-papa daħal fil-kamra. U nxteħed fejn ommok. Int maħriġ minn ġol kamra. Rid tagħmel ċert li huma mejtin it-tnejn. Ma tinsmet li xi ħadd dieħel minn xnien. U mort it-tawwa. Wara rajt il-xmum, bort istaħba. U tant kemm staħbejt soli, ma tafx ġara minn hemmhekk il-qudiem. Kieku kont taf, kont taf ukoll li xmun qabel ma ħareġ il-barra, ħalli l-oħtok miegħu. Toq qablu li ma ħarġux mill-bibta barra. Imma ħarġu mill-bibta wara, mill-ġnien. Int ħriġ mill-bibta barra, Ugo. Għax tal-forensika konfermawna li l-marki ta' swaba li sabu mal-bibta barra huma tiegħek. Meta l-marki ta' swaba ta' xmun sabuhom fuq il-bibta wara, dak li għatija l-ġnien. Fil-bidu issuspettajna li tjuk kienu involut. Iżda wara li kellimnieh u verifikajna l-verżjoni tiegħu. U minna ftit riċerki tagħna. U ndunajna li kienet jgħid il-verità. U anki x'mum. Kienet jgħid il-verità. Kull ma smajna kollu kien minnu. Ħassra l-ma qtiltux ukoll lil dan x'mun. Irrovina li kollox. Minħabba fih, ma qtiltix lill-oħti. Minn twildeti, ħajti spiċċat. Oħtok għandha gidma fuq idejha. Ma rridx tgħidilna l-bidu, ma mbagħad
wara li pressajni ftit, ammettiet. Għaltina li jint kdimta mhux vera. U għandha gid moħra fuq dara. No boda dik it-tifla. Mindu ġiti fil-familja li f'gwen tiela gwen nieżla ma smajtx. Ommi u missieri ħadu dak li ħaqhom. Issa tistgħu tagħmlu li tidu bija, għax is-sodisfazzjon ħadtu jien. U jekk tagħtuni ċans ieħor inkompli fejn ħallejt. Fejn il-pistola Ugo? Ħbejta, naf nerġa' niġi bżonna hu. Taf kemm batejt biex saqta dik. Ġarraħt. Xej. Oħt. Grazzi. Taċa. Shame, but now I'm finding.